Is-somma miġbura fil-maratona ġbir ta' fondi organizzata mill-Partit Laburista laħqet is-670,217 euro. Bit-tema ninvestu fin-nies ġiet imxandra fuq l-istazzjonijiet 1 din il-maratona fejn fiha bosta nies taw id-donazzjoni tagħhom bris il-Partit Laburista. Kien il-kap eżekuttiv tal-Partit Laburista George Azzoppardi li ħabbar is-somma finali fil-preżenza tal-amministrazzjoni tal-Partit Laburista fosthom il-mexxej Laburista u Prim Ministru Robert Abela u deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit Daniel Mikallef. Il-fatt ninvestu fin-nies kien il-motto tagħna, però n-nies investaw fil-partit. Għax għandna somma ta' 670,217. 670,000 euro 217 għal-Partit Laburista, somma oħra, rekord nistgħu ngħidu. Eżatt qabel tħabbret is-somma finali il-Prim Ministru mexxej Laburista Dr. Robert Abela ringrazzja lin-nies li wieġbu għas-sejħa tal-Partit Laburista. Qal li l-Partit Laburista jrid jibqa' jinvesti fin-nies u hekk għamel waqt żmien ta' sfida globali il-pandemija. Aċċenna li l-Partit Laburista jrid jibqa' jaħdem u jagħmel ġid imnebbaħ mill-prinċipju tal-ġustizzja soċjali. Saħaq li għalhekk il-Partit Laburista se jibqa' jmexxi politika li fiha ħadd ma jaqa' lura u li biha ngħixu fil-prosperità. Intant f'intervista li xandret waqt il-maratona maż-żgħażagħ, il-Prim Ministru qal li jrid jara li aktar mediċini ta' kura l persuni bi sfidi ta' saħħa mentali jidħlu fil-formularju tal-Gvern u bekk jibdew jingħataw b'xejn. Li iżjed mediċini jiżdiedu fuq il-formularju tal-Gvern, ġifieri dawk il-mediċini li jintużaw għas-saħħa mentali iktar jibqgħu jiżdiedu fil-formularju tal-Gvern. Il-Prim Ministru kien mistoqsi wkoll dwar l-edukazzjoni u hawn semma programm tal-kupru fit-tagħlim immirat għal dawk l-istudenti li matul din is-sena skolastika fallew xi jiem mill-iskola minħabba l-pandemija. Qal li hemm konkurrenza tajba għal dan il-programm li se jibda x-xahar id-dieħel u jibqa' sejjer sa 3 ta' Settembru. Imma mbagħad rajna li l-iktar mod bilanċjat ta' kif wieħed jagħmel l-affarijiet kien illi nimxu l-qudiem b'dan il-programm ġdid illi għandu konkurrenza b'saħħitha minn dak li ġejt infurmat hemm mijiet ta' studenti li konkorrew għalih u nemmen illi huwa importanti immens illi jkollna dan il-programm sabiex dak il-ġimgħat ta' tagħlim jew xhur ta' tagħlim illi jintilfu nkunu nistgħu nagħmlu tajjeb għalihom u ħadd ma jaqa' lura. Fl-intervista maż-żgħażagħ il-mexxej Laburista laqa l-fatt li f'Ottubru li ġej Malta se tilqa' l-ewwel darba l-Kungress taż-Żgħażagħ Soċjalisti Ewropej u mill-ġdid feraħ lil Jorvin Buġejja li laħaq il-Viċi President taż-Żgħażagħ Soċjalisti Ewropej.